Program joħor mill-għalqa tad-dar fejn jiena u Lino llum ħanitkellmu fuq il-ġidra, illi bl-Ingliż għandha isem interessanti wkoll. Magħrufa bħala kohlrabi. Kohlrabi din hija mir-razza tal-brassikas li tkopri l-kabboċċi, anke l-ispinaċi tal-pastar l-affarijiet. Faċli titkabbar u popolari mal-Maltin, ħafna. Tintuża fit-tisir u titjikel anke għanejja. Sewa, mela, hawnhekk għandi ftit ċitel. Illum jaqbellek, mel-eżemp, qed immonti żgħar, tmur in-nursery u tixtru kemm trid. Dina, tista' tagħmilha ġapott, qed nitkellmu waħda. Trid il-pot kemm trid tkun kbira? Ejja pjanta waħda trid tkun dawk il-15 cm font, pereżempju, u trid tkun 30 cm iċ-ċirkonferenza, diametru tagħha. Sewa, trid l-art tkun maħduma tajjeb, fertilizzata, trid tammonta ilma u pjanta. L-riżultat jieħdu daqsxejn eqsar minn pjanti oħra. Fit tliet xhur jaf tkun waslet. Issa din taqtaħħa u daqshekk waħda tieħu minnha. Din hawnhekk hija ġidra ħamra. Jibisser minn kull waħda li għandek f'idejk, aħna kull ma ħanieħdu waħda biss. Waħda, ejveku. Jekk kemm tagħmel ġappott waħda, daqshekk, wansi meta tajta, mhux se terġa' tieħu iktar. Kif kont qed ngħidlek din hija ġidra ħamra. Għax l-aktar popolari hawnhekk il-bajda u l-ħamra. Issa l-bajda nħobbu nużawha għas-sajf jew fir-rebbija li tilħaqlek għall-bidu tas-sajf u hekk. Dina l-ħamra iktar daż-żminijiet tal-ħarifa. Din tibda titħawel għandek jisu minn frar, marzu, fir-rebbija. U issa fil-ħabta tal-ħarifa tibda anke minn l-aħħar ta' wissu għandek tibqa' sejjer s-Ottubru. U ma tiddejjax mill-kesħa, trid ammont ta' ilma. Xemx tħobb imma? Iva, trid għax-xemx. Importanti li jkun hemm ix-xemx. Jkollok riżultat aħjar. Mhix pjanta ta' ħafna del, u jkollok ammonza ma jimportax, imma ġeneralment tix-xemx. U hemm xi ħaġa xi attakka? Ikun hemm problemi ta' ġieli anke dut fleruq, imma u tara għax speċi taqa' tmut u tispiċċa. Għandek anke frifet u insetti oħra. Issa, kif dejjem ngħid, la qegħdin nitkellmu fuq pjanta waħda tnejn ftit ammonżajr, il-kura trid issir billi tispezzjona u li tara tneħħi bidejk. Anke weraq ra infettat jaqbel taqtaw u tneħħih. Għat naqqas il-ma, u mux twadbu mal-arta, titteħles minnu l-bot. Titfaw fil-kompost kip jek għandek? Fil-kompost bil-niva, għaxin kalli jibqa kollox hemm. Eħe, u inti għat li ma tantx iddum biex tikber, jibisser ir-riżultat mhux twil ħafna. Leċċur tilħaq ta'. Dina tikber għandek tikber ħafna l-ġidra fis-sens minn ġi xpulzieri diametru sa tlieta u tibqa' tespandi. Tissuġġerixxi forsi li tiżraħħom jekk wieħed ikollu ċans l-opportunità li jiżraħħom jħawilhom kull ġimgħatej tixtri ftitu. Iva, anzi l-idejal hekk peress li din minnha waħda se tieħu. L-idejal illi jekk trid kontinwazzjoni ta' din il-pjanta jew il-frotta tagħha tħawel kull 15. Inti tkun taf kemm tikkonsma. U għandek dik periodu mhux ħażin twil ta' ejja ngħidu jekk bdejt fawissu, għall-aħħar ta' wissu. Tibqa' ħsier sa Ottubru anke Novembru ta'. Jiġri għandek fejn. Grazzi Lino, illum tgħallimna kif nistgħu nkabbru l-ġidra d-dar u ċertament hija ħaxixa li nużawha ħafna. Kemm misjura kemm nejja. Preċiżament. Grazzi tal-informazzjoni, sidkom biex terġa' tkunu magħna l-programm ieħor mill-għalqa tad-dar.